Bint Evelyn Vella Brincat, Desiree Vella Brincat, ħadet il-ġurament tal-ħatra ta' kunsilliera f'isem il-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' Pembroke kmien il-ħammis wara nofsinhar biex bekk imtella l-post battal wara l-mewt omma fi 17 ta' Awwissu li għadda. Iċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra presedija l-Kummissarju tal-Ġustizzja Ijiem Mikallef fil-preżenza tas-Sindku l-Kunsilliera Lokali ta' Pembroke. Il-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista f'Pembroke, Charles Cesare, ressaq in-nomina ta' Desiree Vella Brincat wara li ħadd ma tefa' nomina għal by-election biex bekk tiġi eletta u tkompli l-legat tomma. Evelyn Vella Brincat kienet ukoll membru tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit, President tal-Kulleġġ Kandidati tal-Partit Nazzjonalista u preżentatriċi fuq Net Television u Net FM. Staqsejna lil Desiree xi tfisser għalija din il-ħatra. Hija xi ħaġa importanti ħafna għalija, xi ħaġa li kont ikkonsidrajt f'daw iż-żminijiet snin li għaddew kont nara l-mami titkellem dwar il-Kunsill u x-xogħol li kienu jagħmlu huwa xogħol importanti ħafna. Vella Brincat kelmet magħna fuq ix-xewqa li tkompli twassal il-memorja tomma billi tkun ta' servizz għar-residenti ta' Pembroke. Peress li konna noqogħdu flimkien kont nismaħħa ħafna, kont insegwiha ħafna. Kellha interess kbir kif tafu mal-annimali fl-ambjent u anka interess x'kien isir Pembroke stess. Nixtieq inkompli minn fejn ħalliti. Desiree Vella Brincat għandha 30 sena. Hija bint Evelyn u Joseph Vella Brincat u fil-preżent, fil-waqt li diġà tipprattika bħala fiżjoterapista, qiegħda ssegwi t-tieni kors universitarju li jwassalha biex fl-2019 tiggradwa bħala tabiba.